Nisel Milkon, jien Charles Kallini Mizzi, u llum ser nurikom kif tagħmlu l-ħobż tal-Malti. Dawn huma l-ingredjenti. Tliet kikri tqil, kuċċarina ħmiera, madwar kikra u nofs il-mafiter, marfa ħalik jekk hemm bżonn, marfa żejt, kuċċarina merħ, kuċċarina zuccher, stretch and see, u skutella tal-fon blatu jew kesero. Metodu: ħalla titqiq ħmiera, melħ u zuccher, ħawwa tajjeb bimarfa tal-injam. Ħallat il-ħalib mal-il-mafiter u żid bil-mod il-mod mat-taħlita ta' tqiq. Ibqa' ħawwad u żid iż-żejt. Ħawwad ftit ieħor sakemm it-taħlita tirtaf ftit. Qatti u stretch and seal u ħallija toqgħod għal xi satejn. Wara rox ftit ieħor fuq mejda, poġġi l-għaġina u rox ftit ieħor fuqha wkoll. Itwi l-għaġina fuq it-tqiq għal xi erba' darbiet jew iktar, sabiex tifforma mballum. Fi skutella tal-forn jew kesero, idlek inqih biż-żejt u rox titqiq fuqu. Poġġi l-għaġina fija u għamel linji sikkina fuqha. Rox titqiq fuqha u għatti b'sarvetta ħallija toqgħod għal 30 minuta oħra jew ftit iktar. Saħħan il-forn mark 8 għal madwar 20 minuta. Qatti l-għaġina sewwa blatu u daħħala fil-forn għal 30 minuta. Neħħilatu u ħallija fil-forn għal madwar 20 minuta oħra sakemm inwiċċ jiħmar. Itfi l-forn u oħroġ ir-reċipjent. Oħroġ il-ħobża u poġġija fuq gradija sakemm tibrid. Nittamaw li din riċetta toġobkom.